Il-Partit Laburista għalli Tonio Fenech tilef kull kredibilità fejn jitlu kontijiet tad-dawl l-ilma u bekk ma jistax jitwemmen meta jipprova jagħti lezzjonijiet f'dan il-qasam. Il-Partit Laburista fakkar li Tonio Fenech huwa responsabbli għall-għażla ta' power station li taħdem bil-heavy fuel oil u li minkejja l-157 miljun euro li ħallas il-poplu Malti din mhux qed taħdem. Ikun aħjar kompla l-Partit Laburista jekk il-Ministru Tonio Fenech jispjega kif skont id-dokument tal-Kummissjoni Ewropea Autumn Economic Forecast huwa diġà ftiem mal-Unjoni Ewropea li wara l-elezzjoni ġenerali li ġejja se jerġa' jgħol il-kontijiet. Il-Partit Laburista saħaq li d-dikjerazzjoni nofs kedda li jagħmel il-Ħamis filghodu Tonio Fenech li mhux se jgħol il-kontijiet hija l-istess bħall-wegħda li saret qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2008 minn Gonzi PN li ma wegħda inkisret. U l-istess jirġa' jagħmel din id-darba. Fis-stqarrija separata, Konrad Mizzi qal li bid-dikjerazzjonijiet tiegħu Tonio Fenech qatel kull tama li l-familji u n-negozji jirċievu kontijiet tad-dawl aktar raġonevoli taħt it-tmexxija ta' Gonzi PN. Konrad Mizzi qal li l-kontijiet tad-dawl f'pajjiżna huma ferm ogħla minn ta' pajjiżi oħra Ewropej u dan konsegwenza ta' għażliet ħżiena mill-amministrazzjoni ta' Gonzi fosthom li mmorru għall-power station li taħdem bil-heavy fuel oil. Mizzi qal li l-gvern m'għandux pjan kummerċjali b'saħħtu biex inġibu l-enerġija mill-Ewropa u l-pjanijiet tal-gvern għall-enerġija mir-riħ qegħdin ifallu. Konrad Mizzi qal li l-Partit Laburista se jipprovdi tmexxija serja fil-qasam tal-enerġija fejn il-kontijiet se joħsu b'tali mod li bħala pajjiż inkunu kompetittivi ma' pajjiżi oħra Ewropej u bekk inkattru l-ekonomija.